Hej, illum ħanaqraw ħrafa mis-sensiela ħrejjef klassiċi li jisimha Id-daqqaq tal-fifra. Darba waħda kien hemm belt jisimha Hemlin. Ma' ġenba kien hemm xmara twila. Vapuri mimlin bil-qamħ kienu jgħaddu minn din ix-xmara u jħottu l-merkanzija tagħhom fil-port ta' Hemlin. F'Hemlin kien hemm bosta mħażen, imtieħen, fran u ħwienet. Il-poplu kien imħabbat, jabbi u jħott, jitħan, isajjar u jikol, u ma kienx jagħti każ iż-żibel u l-ħmieġ li beda jinġema fit-toroq. Iż-żibel beda jġib il-firien u għalhekk kien hemm bżonn li jsir xi ħaġa. Il-poplu mar sant is-sindku u staqsih x'qed isir dwar din il-problema tal-firien. Is-sindku ħareġ fil-gallerija u qalilhom: Eżis ċittadini ta' Hemlin, tistgħu isserħu raskom li dak li hemm bżonn isir qiegħed isir. In-nies ma tantx niżlitilhom din, imma marru lura d-dar biex jaraw x'kien qed isir. Imma fil-verità ma kien sar xejn. Iż-żibel baqa' fit-toroq u l-firien fl-imtieħen, fil-fran, fil-ħwienet u fid-djar. Anzi, il-firien kienu kotru u kibru. Il-poplu kien irrabjat u reġa' mar għand is-sindku. Rid ikun jaf sal-inqas dettall dwar x'se jagħmel. Meta s-sindku ma ħareġ fil-gallerija, il-poplu beda jipprotesta: Ma rridux firien, ma rridux firien. Fl-aħħar, is-sindku ħareġ fil-gallerija u b'vuċi mbeżza avżhom li kellu pjan. Eżis ċittadini, se ssir toqba kbira fl-inħawi ta' barra l-belt ta' Hemlin. Iż-żibel kollu ta' ġo t-toroq għandu jinġarra l-ġofija u l-firien għandhom jinqatlu. M'għandumux ma naraw lil Hemlin nadifa. F'qasir żmien, it-toqba mtliet biż-żibel u l-firien mejta u għattewha bir-radam. Dan ma kienx biżżejjed, il-firien kellhom ħafna fejn jistaħbew fil-belt u bosta ikel xieklu. Ma damux ma reġgħu kotru aktar minn qabel. Kif tistgħu timmaġinaw, il-poplu kien irrabjat ħafna. Għal darb'oħra mar għand is-sindku biex jipprotesta: Eħlisna mill-firien jew warrab! Eħlisna mill-firien jew warrab! Meta s-sindku ħareġ fil-gallerija, avża li qed joffru premju ta' 1000 biċċa tad-debb lil min jirnexxielu jeħles il-belt mill-firien. L-għada stess wasal stranġier f'Hemlin. Ħwejġu kienu kollha kuluri u kellu kappell miksi bir-rix, imħar u għadam. Mon u kellu mdendla fifra lewn id-debb. L-istranġier mexa sal-pjazza u qal lis-sindku li għal 1000 biċċa tad-debb seta' jeħles il-belt ta' Hemlin mill-firien kollha. Is-sindku aċċetta mill-ewwel u d-daqqaq tal-fifra ħareġ il-barra. Daq l-ewwel nota fuq il-fifra u sejjaħ lill-firien kollha tal-belt. Daq nota oħra u l-firien ta' Hemlin ħaffew għal ħdejh. Kif waslu, id-daqqaq tal-fifra beda jdoq melodija ferriħija u ħareġ jisfen il-barra mill-pjazza, bil-firien jiġru warajh sal-port. Kif waslu fejn ix-xmara, messebgħu mal-ilma u l-firien qabżu ġo xmara u għerqu. Meta l-aħħar far għereq fix-xmara, id-daqqaq tal-fifra waqaf u mar lura lejn il-pjazza tal-belt. Is-sindku ħareġ fil-gallerija u d-daqqaq tal-fifra talbu l-1000 biċċa tad-debb. Is-sindku qallu: 1000 biċċa tad-debb, il-firien għerqu waħedhom fix-xmara u int kemm qatt tisfen u ddoqq il-fifra. Ħu dawn l-40 biċċa tad-debb u daqshekk. Il-poplu ta' Hemlin qabel mas-sindku u daħqu bid-daqqaq tal-fifra fil-waqt li mexxew il-barra mill-belt. L-għada f'Hemlin kienet festa u l-adulti kienu kollha fil-knisja. Id-daqqaq tal-fifra reġa' daħal fil-pjazza tal-belt. Ta' x'ser jagħmel issa d-daqqaq? Taqblu li s-sindku tradih b'dak il-mod? Ejja nkomplu naqraw u naraw x'għamel.